bet terqu fit-traffik ġamijat ma jidirx xaqtaw pick-up jew four-wheel drive jiġi x-xitwa jiġi s-sajf ma tmur imkien ma ssibx karozzi lemmu law 20,000 bin-nur issib madwar il-gżejjer fus midluk bil-gris ma sifarriħ jixxejjer bin-nur u oġġett stran għax mhux soċi fl-ebda kap il-veru moħirri bin-nur li m'hawnx għalih 17,000 skartoċ ma' ċinturini dommu u l-boots binni dajleq u s-senteħ teħħallest jinfuk bil-ferħ il-klim qalb is-siġar tal-miżib u l-passatit żewġ kamimiet bi ftit suċċess 20,000 bin-nur issib madwar il-gżejjer fus midluk bil-gris ma sifarriħ jixxejjer bin-nur u oġġett stran għax mhux soċi fl-ebda kap il-veru moħirri bin-nur li m'hawnx għalih 18,000 raħal ibakru ġol-irtizet Sulija taħt ix-xemx ta' dal-bidwi ħawtil jaħdem bidrieħ fel-ħam qed jistenna ħsad kotrat matluq ix-xemx lejl idur miksija żmien 20,000 bin-nur issib madwar il-gżejjer fus midluk bil-gris ma sifarriħ jixxejjer bin-nur u oġġett stran għax mhux soċi fl-ebda kamp il-veru moħirri